Għalina huwa priorità bħala Gvern ġdid nazzjonalista li nifhmu napprezzaw ma wkoll insostnu setturi li proprju jipprovdulna ikel jew xorb li huwa Malti ġenwin u frisku. Dan se jkun allura priorità għalina bħala Gvern. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqa li kellu fil-binja tal-Malta Dairy Products l-impjant ewlieni tal-proċessar tal-ħalib f'pajjiżna. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu laqa ma' Alex Briffa, is-CEO tal-Malta Dairy Products, Joseph De Brincat, chairperson tal-Malta Dairy Products, Noel Fenech, president tal-Koperattiva Produtturi tal-Ħalib, u Filippa Ġus, CEO tal-Koperattiva. L-industrija tal-ħalib li għalina hija importanti ħafna bħala pajjiż, bħala poplu. Llum kena l-opportunità li għal darbohra nagħmlu din il-laqa biex naraw l-operat li kun għaddew l-investiment illi jixtiequ jagħmlu. Bernard Grech kellu wkoll l-opportunità li jsegwi l-proċess tal-pasturizzazzjoni tal-ħalib, kif ukoll il-proċess tal-ikel u x-xorb li jsir minn ħalib frisku lokali. Preżenti kien hemm Paul Castagna, il-kap tal-operazzjoni tal-Malta Dairy Products. Żgur illi l-ebda industrija ma tista' taħdem mingħajr il-ħaddiema tagħha, il-ħaddiema illi qegħdin hemmhekk biex mhux biss jaqilgħu l-ħobża tal-familja tagħhom imma wkoll biex jisostnu jagħtu dan is-servizz fl-aħħar mill-aħħar lill-poplu Malti. U hawn kelli l-opportunità li nitkellem mal-ħaddiema nisma' minn għandhom imma wkoll napprezza li anke huma parti minn dan is-settur tant importanti kif huma parti importanti minn dan is-settur propju dawk li jrabbu propju l-annimali, allura l-tqajt ma' rappreżentanti tagħhom li huma propju is-sinsla ta' dan is-settur kif ukoll anka min jipproduċi l-alf u l-ġwies propju għal dan is-settur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Tony Bezzina u Janice Abela Ketkuti, kif ukoll mill-kandidata fuq Għawdex Norma Camilleri. Il-Malta Dairy Products tħaddem madwar 200 persuna u ilha tipprovdi l-ħalib frisku l-jum għal madwar 87 sena. Dan permezz ta' 6300 baqra mqasma f'75 razzett f'Malta u Għawdex.